L-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola talbet lill-Kummissjoni Ewropea biex tinvestiga lill-Gvern Malti dwar l-investiment mis-settur privat fil-qasam tas-saħħa ta' pajjiżna. It-talba l-investigazzjoni saret lill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans. Fl-ittra tagħha lill-Kummissarju Ewropej, Metsola qalet li ħadet dan il-pass wara li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista mar il-qorti biex iħassar il-konċessjoni li ngħatat lill-VGH u li issa ddiet uffiċjalment għand Steward Health Care, l-akbar operatur fil-qasam tas-saħħa privat fl-Istati Uniti. Konċessjoni li permezz tagħha se jkun qed isir investiment qawwi fil-qasam tas-saħħa bl-iżvilupp ta' sptar ġdid f'Għawdex u rinnovar qawwi fl-isptar San Luqa u dak ta' Karin Grek. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li l-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola baqgħet ma ħaditx it-talima li ma jiswiha xejn illi tmur titkellem kontra Malta fi Brussell. Qal li bit-talba tagħha Metsola reġgħet qed tikkonferma li l-uniku għan li għandha u li tipprova tħammeġ isem pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. Qal li Metsola diġà provat tagħmel dan flimkien mal-membri parlamentari nazzjonalisti li fi drabi oħra ir-riżultat kien li nefħu bużżieqa li nfaqet f'wiċċhom bħalma ġara fil-każ tal-impjant tal-gaż f'Dellimara u fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-Partit Laburista sostna li l-Gvern m'għandu problema b'ebda investigazzjoni tant li f'Diċembru tal-2016 mar quddiem l-Awditur Ġenerali biex jinvestiga. Investigazzjoni li l-Partit Nazzjonalista ma kellux id-diċenza jistenna tispiċċa qabel imur jiġri fi Brussell. Sostna li għal darb'oħra jirriżulta li l-uniku problema vera li l-Partit Nazzjonalista jrid igerrex l-investiment illi ġej lejn Malta din id-darba mill-Istati Uniti.